Patrick Manjon ta' 47 sena mill-Belt u Brian Aġus ta' 41 sena mis-Siġġiewi inżammu arrestati wara li affaċċjaw akkużi b'rabta ma' serqa minn dar f'Ħalqormi fil-bidu ta' dan ix-xahar. Fil-qorti instema' kif il-pulizija waslet għall-akkużati minn filmati ta' kameras tas-sigurtà u l-irġiel ġew arrestati l-ġimgħa. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonata t-talba tal-ħelsien mill-arrest minħabba l-kondotti tal-akkużati u minħabba l-investigazzjonijiet li għadhom għaddejjin. L-avukati Franco De Bono u Amateo Skakija li rrappreżentaw lil Brian Aġus innutaw li l-akkużat sempliċement wassal lil persuni li allegatament wettqu r-reat sija qabel ma saret is-serqa. L-irġiel inżammu arrestati u l-każ ġie diferit għal jum ieħor. Charles Peter ta' 23 sena u Mohammed Zain Ahmed ta' 28 sena mis-Sudan intbagħtu 6 xhur ħabs wara li tresqu l-qorti minħabba li nqabdu b'dokumenti folots. Fil-qorti ammettew l-akkużi miġġuba kontrihom. Heli Ben Hassan minn Franza ġie mmultat 350 euro wara li ammetta li ffalsifika test tal-COVID-19 biex isifer barra minn Malta. Il-każ seħħ fl-aħħar ta' frar li għadda u inqabad fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u ġie arrestat minnu fih.